kien fuq insistenza tal-kellim ewlieni laburista l-ambjent li obrinkat li -rapport li rapport dwar eko se jkun ippublikat b'seħ immedjat. Dokumenta 300 paġna li ilu fil-possess tal-Ministru Tawdex Giovanna Debono Bono iżda li baqet kaxkar saqajja biex publikax. Id-deputat laburista li obrinkat brinkat ressaq dan l-ilment waqt laqa tal-Kumitat Parlamentari għall-Ambjent i pjana rużvilup. Il-Chairman Jasmine Muljet i-propona l komitat jikteb formalment li l-Ministru Giovanna De biex din publika dan il-rapport b'seħħ medjat. immediat. Li obrinkat saħa li eko għawdex ma jistax trattat pala xaħġa segreta. fil komitat kienem qbil li wara li dan il-rapport ikun i-publikat ikunem zmin bizzejed biex iġi studjat u sir diskussjoni dwaru.